Numru ta' sindki u kunsillieri minn lokalitajiet fil-madwar, flimkien mal-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli, żaru s-sit tal-White Rocks bħala parti mill-proċess ta' konsultazzjoni biex din l-art vasta tinbidel f'wieħed minn 3 parks nazzjonali ġodda f'pajjiżna. Iż-żjara rat il-parteċipazzjoni tal-kunsilli lokali li jiffurmaw ir-Reġjun il-Lvant, inkluż dawk qrib il-White Rocks, inkludit ukoll it-tmexxija tal-istess reġjun lokali. Il-White Rocks ikopri medda ekwivalenti ta' 53 ground tal-futbol u sa ftit ilu kien hemm pjani biex jiġi żviluppat mill-privat. Il-Gvern iżda ħabbar li se jirtira sejħa pubblika biex minflok il-post jinbidel f'Park Nazzjonali għad gawdija tal-pubbliku. F'din l-attività dawk preżenti qasmu l-idejat u l-proposti tagħhom hekk kif bħalissa għaddejja konsultazzjoni pubblika li tistieden liċ-ċittadini jagħtu sem tagħhom permezz tas-sit parksimmalta.mt. Il-Ministru Dalli spjegat li l-Gvern permezz ta' Project Green qed jiġbor il-femmitu l-idejat tal-pubbliku ġenerali, inkluż it-tfal, biex dawn l-ispazji jkunu mfasslin skont il-ħtiġijiet tan-nies. Iltqajna mal-Reġjun tal-Lvant u r-rappreżentanti tal-Kunsilli Lokali li jagħmlu parti minn dan ir-reġjun. Għaliex dawn huma n-nies li jiċċirkondaw il-White Rocks u rridu li l-idejat tagħhom ikunu inklużi wkoll. Ħalli verament ikollna park nazzjonali minn nies għan-nies. Fost il-proposti li tresqu f'din l-okkażjoni kien hemm diversi ideat relatati ma' attivitajiet sportivi rikreattivi, inkluż trekka ċiklisti u l-joggers, l-użu tal-moll eżistenti għat trasport tal-ilma, kif ukoll faċilitajiet ta' avventura bħal high ropes. Issemmit ukoll il-ħtiġa ta' faċilitajiet sanitarji pubbliċi u sistema ta' park and ride, waqt li kunsillieri saħħu fuq l-importanza li jiġi mħares u rispettat l-ambjent naturali taż-żona. Beverly Costa mill-entità Project Green esprimit li din kienet sessjoni oħra ta' importanza fil-proċess kollu. Ridna minn għandhom ċertu informazzjoni li għandhom fuq dan il-post kemm dak passat u anke kif qed jintuża llum. Fil-waqt li ħeġġiġnihom biex jiltaqgħu mal-komunità u jagħmlu użu mill-pjattaforma tagħna u jagħtu l-idejat tagħhom. Il-White Rocks hu wieħed minn 3 siti li se jiġu trasformati f'parks nazzjonali. It-tnejn l-oħrajn huma Fort Campbell fil-Mellieħa u Manuel Island fil-Gżira.